Il-ħamis filgħodu fil-Qorti reġgħu tresqu l-aħwa Degiorgio u s-sieħba ta' wieħed mill-aħwa Ansa Adelina Pop. Separatament mill-każ tal-qtil ta' Defni Caruana Galizja, l-aħwa Degiorgio flimkien mar-Rumena jinsabu mixlija b'ħasil ta' flus wara l-pulizija okrita għajnhom minħabba l-ħajja lussuża li kienu jgħixu mingħajr ma kellhom il-mezzi meħtieġa jew xogħol biex jgħixu. Fil-qorti deru diversi xhieda fosthom bejja tal-Karozzi u fost dawn spikka nuqqas tarfien dwar il-ħlasijiet li saru fuq il-karozzi. Bejjeħ tal-karozzi minħal qormi spjega kif huwa beħ karozza lussuża tat-tip Mitsubishi Elegance lil Degiorgio magħruf bħala iċ-Ċiniż. Wasosna li ma jiftakarx l-ammont kemm inbiegħet il-vettura kif ukoll ma ċandu dokumentazzjoni dwar dan. Libjan li għax il-pjetà ġie mistoqsi dwar ix-xiri ta' karozza Audi iżda bħal ta' qablu ħalef li ma jiftakar xejn dwarha. Rappreżentanti ieħor ta' kumpanija oħra tal-karozzi ikkonferma li rreġistra karozza lussuża tat-tip BMW li ġiet importata miċ-Ċiniż innifsu. Fil-qorti nstema' wkoll il-każ dwar karozza Corvette li ġiet importata 3 snin ilu wara li s-sieħba taċ-Ċiniż laħqet ftehim dwarha għas-somma ta' 94,000 euro. Din il-karozza għadha ma tistax tinbieħ wara li fuq ordni tal-qorti kienet parti mill-assi friżati. Intant l-avukat difensur tas-sieħba taċ-Ċiniż talab għal-libertà provviżorja tal-klijenta tiegħu u spjega kif minn Adelina Pop jiddependu 4 tfal u kienet ilha diġà ġimagħtejn arrestata. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud iddeċidiet li fil-jum tal-ġimgħa tkompli tisma' l-każ u tiddeċiedi fuq it-talba għal ħelsien mill-arrest.